Sì, qabelkom ħallinniehom. Madame et Monsieur, bienvenue au Shooter, il programme sur One. Kem taf, dak Franċiż? Oui, oui. Għajdilhom ukoll biex jekk jaraw xi ħaġa interessanti jibatuna fuq shooter@danosan.com. Għajdilhom? Le, puntajt. Kemm hu sabiħ il-Franċiż, kemm il-lingwa sexy, eh? Jien ma tantx inta fih, ma tantx nifhmu qisni. Sempliċi ħafna. Ej. Jien naf, eżempju, ingravata kif tek. Ħafat. Istra vera ħafif. Separazzjoni. Separazzjon. Istra. Il-ma tal-vit. Perrier. U le, xettejt, perjer dak tal-gas. Iwikom qabdu imma. Xiex qabdu? Dak kienu jgħidu li huwa ġej minn sors naturali bil-gas. Morra, niftakar, bil-bżizaq. Pero qabduhom li dan qed jagħmluh mill-vit imqarbin daw il-Franċiżi għal French kisses tajbin, mhux għall-ilma. Xaffa, ta' kbir, basta, tamilhom innoċenti tal-Franċiżi. Taf minn huma innossant? Innossant, daw it-tfal li jiena mpoġġi kull ġimgħa magħhom u isimgħu biex ħarġu dil-ġimgħa. Taf li huma l-clouds? Isħab. Meta tħares fis-sema jkunu iżhom bojot. Ikun hemm ħafna. Dawk x'inhuma? Mhux kbira. Tista' tmisshom? Le. Għaliex? Hija hemm fuq. Ma kieku nġib sellum kbir. Nista' mmisshom. Meta taqa' tweġġa'. Taħseb li hemm xi ħaġa aktar il fuq misħab? Hemm l-ispazju. Hemm is-sema, jkun hemm ukoll il-asafar u mbagħad iktar ħafna l fuq hemm l-ispazju. X'tixtieq tgħaddi minn ġo sħabba bajda u sħabba sewda? Le bajda. U x'taħseb li jiġri jekk tgħaddi minn ġo sewda? Jekk ikun mal-temp u jkun irrat, naħseb jiena. Tinħaraq. Tinħaraq. Hawn kbir minnhom. Le naf li hawn kbir, imma kif jitlem fuq? Nasab minn il-qumdita. U l-clouds il-bojot jew is-suwed li jagħmlu x-xita? Nasab is-suwed. U l-bojot xi jagħmlu? Nasab dawk jagħmlu l-lightning. Dawk jiġu milli il-bambin jaħraqhom. Bħal dak għal candy floss? Il-bambin jagħmel il-clouds. Tlaqhom? Jiklaqhom u jagħmlu floating. U l-black ones il-bambin ukoll jagħmilhom jew il-white ones biss? Il-white ones biss. Il-black. Il-bambin il-white msoti għal jagħmel il-blacks mhux hekk? Black ma jistax. Ma jistax. min jagħmilha? Ħadd. Ħammorru ja ħasra, ħammorru. Le għax inti tifqalhom moħħhom it-tfal, imma n-nies jifqgħu li moħħu wkoll. Għaliex? Fuq il-ground tax-xajra, ħammur. Ħammur tara kif inhu? Ħammur nara kif inhu. Mora kif inhu. U għalli diversi minnkom batulna biex niġu hawnhekk il-ground ta' xajra Tornadoes fi xajra ovvjament. Maħna ġejna. Kieku kelli nagħti l-osservazzjonijiet tiegħi għaw bżonn dawra. Tajjeb hawn affarijiet tipo l-fencing li huma perikolużi. Dik id-daqsxejn ta' telqa kemm fil-ground kif ukoll fil-madwar. Hawn ukoll aħna sibnieh miftuħ, però apparentament jekk mhux minn hawn postijiet oħra li tista' tidħol. Jiena ma sibthomx. Imma li jkun miftuħ dejjem ovvjament jagħti lok għal dak li jkun li jidħol li jagħmel li jrid. Tkellimt ma' Raymond li huwa wieħed mill-fondaturi tal-klabb kif ukoll l-amministratur tan-nurseries. Xtaq ikun hawnhekk però minħabba impenji f'safar ma stajniex nagħmlu din l-intervista għal meta aħna kellna bżonna u kien jiġi lura Malta. Però għalinna huwa li tintalab lajnuna sissa għada ma ġietx nagħmlu l-appell tagħna biex ovvjament tiġi lajnuna biex speċjalment jitlaħħa l-periklu u kemm jista' jkun l-arja tal-ground u tal-madwar tiġi jisbaħ. Għax meta tiġi jisbaħ ħatkun tista' tilqa' ħafna iktar tfal illi dawn it-tfal biex xieraq illi jkollhom ambjent sikur u sabiħ sabiex jiġu jilagħbu l-futbol l-isports favorit tagħhom. U dak kien Shooter għallum u jekk taraw xi affarijiet bħal di li taħsbu li għandna bżonn li nilkom għajtuna aħna nafsu l-buttun li hemm bżonn biex ngħinu lilkom. Dak kollox għallum niltaqgħu għada.